Illum se waslulkom filmati tal-Isptar Ġenerali ta' Għawdex, filmati mhux tal-Isptar Ġenerali minn barra iżda filmati ta' l-Isptar Ġenerali ta' Għawdex minn ġewwa. Nidħlu l-isptar, ma l-ewwel daqqatajn ninutaw it-telqa li jinsab fih dan l-isptar. L-art tal-kurituri tal-isptar maqluwa, lifts waqfin fi stat ħażin, madun fil-kurituri, żeba maqluwa u ilma diħel minn toqba fil-ħajt fil-kmamar tar-Residenza Sant'Anna. L-Awċini l-om snin sħaħ jilmentaw mill-istat ħażin li jinsab fih l-Isptar Ġenerali ta' Għawdex kif jixdu dawn il-filmati. Mill-iktar problema bażika bħal nuqqas ta' ndafa għal nuqqas ta' speċjalisti u servizzi. Il-kurituri wassal għal kamra mortwarja huwa ikkundannat. Ħmieġ ma' kullimkien, saqqijiet ħżiena fil-ġemb tal-kurituri. Noħorġu f'passaġġ, titwila lejn dak ta' madwarek, taħsbek qiegħed fi sptar tat-tielet dinja. Iżda waħda mill-ikbar problemi hija l-apparat li huwa antikwat. F'rapport imħejji mill-awditur tal-Isptar Mater Dei jirriżulta li d-dipartiment li juħsib jisterilizza l-istrumenti konnessi mal-operazzjonijiet magħruf bħala CSSD qed jaħdem b'apparat outdated. Jingħad ukoll li jekk l-apparat jibqa' ma jinbidilx, l-Isptar Ġenerali ta' Għawdex mhux se jilħaq il-livell mistenni tal-Unjoni Ewropea. Problema oħra fl-Isptar ta' Għawdex huwa t-teatru tal-operazzjonijiet. Dan kellu jiġi riferbix f'xahrejn, iżda minkejja li x-xogħol beda 3 snin ilu, sal-lum għadu ma tlestix.